Il-Ministru Clyde Caruana ddikjara li jekk issir elezzjoni ġenerali għada, id-distak bejn iż-żewġ partiti politiċi ikun minimu, però ma jridx jemmen li Partit Nazzjonalista jinsab fuq il-Labor. Meta ġie intervistat waqt il-programm Extra l-Ministru tal-Finanzi ammetta li l-Partit Laburista fil-Gvern qed jaffaċċja bosta sfidi fosthom dawk interni li qed jagħmluha aktar diffiċli sabiex l-istess partit fil-Gvern ikun jista' jkompli jmexxi l-pajjiż. Il-Ministru tal-Finanzi sostna wkoll li hu kien wieħed mill-ftit membri tal-Kabinett li skont kien jgħidha kif inhi mingħajr ma jipprova jirbaħ xi punti politiċi. Dan fil-waqt li stqarru wkoll li ħaraq il-sienu jikkritika l-partit tiegħu stess. Għandek ċavetta importanti f'idejk. Xi taħseb li jagħmel? Aktar milli naħseb li ċavetta hija f'idejja, naħseb li ċavetta hija f'idejn il-Gvern. Il-messaġġ mingħand in-nies ilu jasal. Jien l-ewwel wieħed bħala Ministru forsi wkoll kien fil-passat kien ikun hemm min ma kienx ikun daqshekk kuntent b'dak li ngħid, kiel tirsieni ngħid dwar x'naħseb li huma l-issues illi qegħdin idejqu lin-nies. Dan waqt li għadda botta diretta lejn fazzjoni fil-Partit Laburista li għadha s'issa tipprova toħloq l-illużjoni li kollox għaddej tajjeb u fuq ir-rubini bħalissa hemm ammont sostanzjali ta' membri fil-Kabinett inkluż il-Prim Ministru li qed juru ta' kuljum li huma maqtwejn mir-realtajiet tal-poplu Malti u Awċi. Madankollu l-Ministru meta spiċċa daru mal-ħajt kellu jammetti li minn ferm qabel l-elezzjonijiet ta' Ġunju li għadda, il-Labor kien ilu jaf li qed jaffaċċja sfidi kbar fost l-elettorat Malti, anki fost distretti li huma jusin bħala fortizzi laburisti u li dejjem appoġġjaw lill-Labor f'elezzjonijiet preċedenti. Bħalissa l-pajjiż qed jaffaċċja wkoll numru kbir ta' sfidi fosthom l-għoli tal-ħajja, il-kriżi ambjentali u anki l-isfidi kbar li qed iġġib magħha żieda eżorbitanti fil-popolazzjoni.